Mulej! Halleluja, halleluja! Grazzi Mulej Ġesu. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal din is-serata tal-lejla, nilqawkom għal lezzjoni oħra, għal talimi oħra tal-kelma li jibnikom, jisaxħakom u jinkoraġikom fil-fidi ta'kom. Għabdu l-Bibja, nħedġiġkom daw kollu li jintom issegwu dan il-ministeru ġimma wara ġimma. Għamel mezz li taqbad il-Bibja f'dejk. Derri li l-ekin nifsek tħares lej il-Bibja. Tħares lej il-Bibja. Mela, kulħadd jitlob miegħi Missi Qaddis. Missi Qaddis jitlob miegħi grazzi tal-kelma tiegħek, mulejna lest li nirċievi il-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi tal-revelazzjoni, grazzi tal-arfin, grazzi tad-dawl tal-Ispirtu Qaddis tiegħek li jidħol f'qalbi, jarlimni u jdawwalli qalbi. Spiritu Santu, għatini revelazzjoni tal-kelma tiegħek u għamel din il-kelma ssir ħajja f'qalbi għal glorja tiegħek missier fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktib tal-Atti kapitlu 27. Atti tal-Apostli kapitlu 27. Xi kultant il-mulej, mhux kultant, sanzi drabi, ipoġġili kelma waħda fl-ispirtu tiegħi waħda. U xi kultant jagħmilli kors sħiħ, jitfali kors. Il-kelma li l-mulej ipoġġili fuq qalbi mhix xi ħaġa li maħniex aħna familjari magħha. Imma xi ħaġa li familjari mal-kelma, xi wħud minnkom li lkom fil-mixja mal-mulej qabli ġieli smajtu fuq dawn l-affarijiet, però bħalma jgħid Pawlu, sew Filippin 3, sew Romani 2, sew fl-ewwel Pietru kapitlu 1, jgħid li xi kultant neċessarju li aħna nfakkrukom f'ċertu prinċipji u f'ċertu widiet. Inti jekk tisma' fuq il-fejqan, darba ma tgħidx smajt kollox. Jekk tisma' fuq is-salvazzjoni, darba ma tgħidx ħadd tisma' kollox. Jekk dejjem hemm x'titgħallem, u xi kultant illum tismagħha mod. U l-għada tismagħha mod ieħor. Għaliex aħna nirċievu ħafna affarijiet anka jiddependi minn l-istaġun li nkunu għaddejjin minnhom. Però bħala dinja, u simgħuni sewwa x'ngħidilkom, marit il-ħadd joqgħod fuq il-mobile, please jekk ħlief mhux qed tara l-Bibja. Bħalissa taħsbu li hemm id-dinja qiegħda f'periklu? Qegħdin f'periklu d-dinja madwarna bħalissa? Min kulħadd. Min kulħadd. Aħna taf il-ġenerazzjoni tagħna ma kinawx oħra bħala. Il-ġenerazzjoni li jiena u inti qed ngħixu llum fl-2026, 27, 28 ma kinawx ġenerazzjoni oħra bħala. Aħna qed ngħixu f'periklu kbir. U forsi ħanejt ċertu affarijiet li xwed minnkom ħad instama' ħad taħsbu li huma strambi, weird, bombastiċi. Kemm minnkom tħobbu taraw il-films? Tħobbu taraw films? Jiena nħobb nara films, avventura, fantaxjenza, nħobb nara films. Matul iż-żminijiet itallimt għaliex hemm affarijiet bl-Ingliż dak jgħidulhom sinister wara l-films. Mhux kollha, imma hemm ħafna affarijiet li huma sinister, kif tgħidha bil-Maltese. Makabri, ħżiena, li anke jekk huwa jista' jkun film lider fantaxjenza. Hemm messaġġ u hemm Alla jippermetti u anke ħafna drabi anke juża d-dinja biex l-dinja xorta jipprova jqajjimha mill-raqda. Inkluż il-Knisja. Aħna jiena u inti mhux ħaniftaħ fuq għada x'għamilt messaġġ fuq da xi xahar ilu. Imma bħalissa qed toħroġ xi ta' informazzjoni fuq l-aljeni. Fuq l-aljeni. Qed tisimgħu intom? Tifhem? Nies jinħatfu mill-aljeni? Qed jgħidu li anke qegħdin fi żmien fejn ħajjidru
xejdulhom, spacecraft xejdulhom bil-Malti. UFOs fuq pajjiżi u la jaħtfu masas kbar ta' nies. U mill-esperjenza tiegħi minn dak li jiena studjajt u osservajt, nies li ġew maħtufa mill-UFOs, number one, mhux kull min jgħid li raw UFO jonkel bil-forsi vera raw UFO. Però nemmen 100% li jeżistu. Nemmen 100%, u mhux ised nemmen għajn nemmen li jeżistu. Però ma nemminx li huma ġej minn pjaneta oħra, imma ġejjin minn dimensjoni oħra għax huma diaboliċi. L-effetta ta' nies li kienu posseduti jew kellhom mamul u saħtiet fuq ħajjithom jew ġew msawta mix-xitan. U l-effett ta' nies li ġew maħtufa minn UFOs huwa l-istess. Però xi ħaġa interessanti għamilt osservazzjoni wkoll jien li s'issa għadni ma smajt l-ebda Kristjan jiġi maħtuf. Ma tlekx ma jmorx il-Knisja, ma tlekx mhux reliġjuż. Għadni ma smajt l-ebda Kristjan jixed, Kristjan vera jkun imwed minn ġdid, jkun mimli bil-kelma, jixed li ġi maħtuf minn xi UFO. Għaw Malta, by the way, ma kontu tixtafu, għaw soċjetà ta' nies li jmorru jiġru josservaw daw l-affarijiet. Kontu tafu minn dawn? Amen? Taħt Malta hemm din oħra. Daw affarijiet li ħafna minn nies qasbi jagħtu kasom dejjem, ħadd li qatt jagħtu kasom. Hemm affarijiet simboli ta' madwarna li jagħtu xhieda tad-DNA spiritwali ta' pajjiżna. Il-battalja li hemm spiritwali f'pajjiżna u fid-dinja kollha hija reali. Allura illum qed niffaċċjaw aħna id-dinja f'periklu ieħor li fl-ebda żmien ieħor ma qed tiffaċċjaw. Tiġa semmejtilkom qabel periklu li vera nies jiġu maħtufa. U jiġu tempered, compromised, jiġu mbabsa, kompromessi. Daw jinstamaw tal-fantaxjenza daw l-affarijiet, ma jeżistu. Però huma minn dimensjoni oħra spiritwali huma diaboliċi. Super diaboliċi. Meta Ġesu jitkellem f'Mattew 24, Luqa 21, li l-aħħar ġenerazzjoni tkun ġenerazzjoni mimlija erq. Il-ġenerazzjoni ta' qabel din il-ġenerazzjoni laqqas semmewh il-erq, ħdej il-erq li ġej. Alla kien jaf li għat jiġi dan żmien. U Alla preparana bil-kelma, bl-Ispiritu tal-Alla, bil-qaddejja tiegħu li huma mimlija bil-kelma u bl-Ispiritu Santu biex iwissu l-poplu. Biex iwissu l-poplu tiegħu. Apparti minn dak, nixtieq ukoll insemmi xi ħaġa li hija komuni fostna, xi ħaġa li ta' spiss ħafna jgħidu u jħobbu jużawha, meta ssir Kristjan imbagħad induna ma taqpax tużagħha din il-frażi. Imma għaliex il-bniedem tajjeb isofri? Għaliex jiena raġel tajjeb? Għaliex qed insofri? Għaliex qed nimrad jew għandi l-mart? Għaliex qatt xejn ma jiġini tajjeb? Dejjem hemm batta, dejjem jiġri li xi ħaġa. Għaliex? Ġieli smajtu l-min jgħid, jekk ma għattix inti stess, jiena raġel tajjeb, ma nafx għaliex jiġri dawn l-affarijiet ġieli għettu. Għaw xi ħadd minnkom ġieli tsallum taħsbu intom taħsbu li inti raġel tajjeb, għaw xi ħadd jaħseb li inti raġel tajjeb. Jew mara tajba. Għaw xi ħadd kollha ħżien intom. My Jesus, I'm going to have mass deliverance tonight. Imma qabel kontu tgħidu inti raġel tajjeb. Intom ġieli smajtu l-istorja ta' kien hemm żewġ aħwa u kienu verament żewġ aħwa ħżiena ħafna
daw kienu jgħixu f'raħal u kienu verament nies ħżina. Kienu żewġ aħwa dejjem flimkien u serqu roxma ta' nies u selħu roxma ta' nies u kienu kattiva, bullies. Insomma, sakemm wieħed minnhom miet u da biex jagħmel show u jagħmel jimpressjona r-raħal, mar fuq il-kappellan tar-raħal għallu rridek tagħmel quddiesa ta' ċelebrazzjoni sabiħa kbira għal ħija għal funeral. Għallu kif nista'? Għallu daqskemm kifiex kulħadd jaf bih. Għallu kif nista'? Għallu inti ħana ħanejdlek. Għallu għamel li trid. Ejt xi ħaġa sabiħa fuqu, għajdlu għallu jiena ħantik 10,000 euro, biżejjed 10,000 euro. Kappellan għallu għarrajt ħalli fidej, għallu nirranġalek jien. Wasal il-ġurnata tal-funeral u qed jagħmlu l-quddiesa u dar-raġel hemmhekk dal-ħu jgħatem fil-furat jistenna l-kappellan ħajġa ħaġa sabiħa fuq. U da għallhom eżiż aħwa. Għalilhom ħanejdilkom. Għajdilkom dar-raġel vera kien raġel tajjeb meta tikkompraħ magħhom. Tajjeb għaliju. Proset għal dak il-kappellan, nżomma f'moħħi di. Halleluja. Amen. Amen, amen. Imma ħasa sikom mistoqsija. Għaw xaħat minnkom ġili jattu gidba holidejkom. Ġili jat gidbin? Għaw minnkom mux jattu holidejkom? Anke qabel Kristu, għatmet gidbit qabel Ġesu. Jason mux jattu holidej. All right. Mela, gdibtu. Għaw xaħat, tibżax mux għanna reportakom il-polizija, għaw xaħat sara, xaħġa, forsi man tal-grocer, għaw xaħat sara, srat. Għaw xaħat jinnaf, il-gossip jajt fuq xu koħtok, ma as fuq xaħat ta' għajdej. Stanna ftin. Allura inti jidillek raġel jikdeb, as. Giddib, jisraq, dak raġel tajjeb. U aħna nafu li kulħadd seraq xi ħaġa wara. Nies li jisilqu l-vatt, xorta tisilqu. Nies li jisilqu t-taxxa, xorta tisilqu. U jekk inti Kristjan tippaġġa minnha. Sewwa, nies li jagħmlu sess barra miż-żewġ, mar miż-żwieġ. Ma jsejħux, naf li aħna qegħdin fil-moda u kulħadd jagħmel bħal ġrieden. Sewwa qegħdin tal-kulħadd għad-dinja, forsi ħanit mhux kulħadd ħa. Imma ħafna jaħsbu li xi ħaġa normali toħroġ ma' tfajla jew ma' raġel ma' ġuvni u mal-ewwel tmur tagħmel is-sess barra miż-żwieġ. U għad-dinja dik hija xi ħaġa normali. Għalina mhix normali bħala nistalla. Imma hawn nies suppost tallaw xorta jagħmluha. Sewwa, jiġifieri jekk inti tgħidli għax qabel jiena kont niġri man-nisa. Issa għandi girlfriend waħda u inti mhux ma' kemm nisa tagħmel innu għadnub, anke jekk tagħmel ma' waħda xorta nnub. Sewwa. Barra miż-żwieġ qed nitkellem jiena. Jiġifieri nies li jgħidu għax jiena raġel tajjeb imma tajba. Sewwa, u inti tagħmel is-sess barra miż-żwieġ, jew tara l-pornografija, sewwa jew inkella tagħmel affarijiet oħrajn sesswali. Sewwa, qudiem ma jsejħx tajjeb ta' dak. Dawn huma l-istess nies li jgħidu jiena raġel tajjeb, mara tajba. Qed ngħidilkom biex, ngħidilkom għaliex. X'meta inti tara il-Ġesu Kristu, fejn Ġesu f'Mark 10 kien hemm wieħed ġuvni ludi, kien iżomm il-liġi u qallu mallem tajjeb. F'kuntest ludi, meta inti tgħid il xi ħadd li huwa tajjeb, għal mentalità ludija tajjeb tfisser biss Alla. U għalhekk meta Ġesu qallu għaliex qed issejjaħ li tajjeb. Ma tafx li Alla biss hu tajjeb? Ġesu ma qallux jiena m'iniex tajjeb.
Sempliċement qallu għaliex inti li qed tarafni inti bħala ludi u inti bħala ludi li taf xi jfisser bħala ludi xi tfisser tkun tajjeb. Inti x'ġielek tgħid li jiena tajjeb. Għaliex dak li jidher f'Ġesu jidher bniedem divin imma minn barra dejjem der perfett, bla dnub. Meta xi ħadd Malti wawċi bil-mentalità jgħidulek jiena tajjeb. Taf xi se tgħidilhom? Tajjeb għal ħruq. Għax ħadd mu tajjeb. Issa fejn se Erbgħa di? Trid ngħidilkom ħaġa ħwa għal dawk li intom hawn preżenti u għal dawk li tissegwu televiżjoni, Facebook u YouTube. Li jintkom għadkom taħsbu li jintkom tajbin. Imma tnej poġġuti bil-familja, bit-tfal, jġibu tfal fid-dinja. Imma taf kemm iħobbu xulxin, taf kemm jirrispettaw xulxin. Qed jgħixu fid-dnub xorta. Ħantik eżempju xi tfisser dik. Għax qed insemmi dan mhux għax dan l-unika dnub ta' imma dik ħaġa komuni. Ejn nagħmlu mod bħalma ħafna jirraġunaw dawk it-tnejn poġġuti għal ħafna snin bit-tfal sewwa imma tajbin. Fajnejk tajbin. Mela ħantik issa parallel u għajli jekk hux tajjeb. Il-dawk qedtilhom inti għalik dawk jgħaddu mit-test, dawk tajbin. Mela jiena ħantik eżempju. Mela jiena mmur il-salesperson dak li bih ix-showroom tal-karozzi. Nażel l-iktar waħda li huwa expensive fil-prezz, sewwa lussu b'inqas minn 100,000 ma toħroġ, sewwa u noħodha u nisraqa, nitlaq il-barra bija. U inti ġi tgħidlu x'inti tagħmel? Ngħidlek hija jiena naf insuq ta'. Jien insuq tajjeb. Qatt ma kelli ticket. So, ma xorta sraqda. Il-karozza tiegħek mhux tiegħek, sraqta. Issa ta' fis-suq u ma qatt ma qrajt ticket mis-sewqan. Xorta l-fatt jibqa' il-karozza hija misruqa. Dak li inti qed tieħu mhux tiegħek, xorta quddiem għalha jidher misruq. Ġifieri ħanejdilkom għall-Maltin u għawċin kollha għal dawk li xkut jitmorru l-quddies u l-qassis ibirkek basta tħobbu lil xulxin hekk u x'hekk qallek. U x'hekk qallek. Biex infakkarkom xi jwissi Ġesu li l-omja jmexxu l-omja u tnejjaqgħu fil-ħofra. U titngħidlek għaliex dak il-qassis qallek mhux problema l-mura jbirkek laqgħu tħobbu xulxin, mhux probabbli l-qassis qed jagħmel bħalek. Ħalli nkunu fair, mhux il-qassis inkollha hekk. Ħankunu fair, imma din hija komuni. Kemm il-darba smajt. Għax mort il-qassis, imma ma għalli xejn li qed nagħmel xi ħaġa ħażina, ġas qalli laqwa tħobbu, ma laqwa tħobbu binti. Ħanejdlek ħatmorru l-infern tħobbu ta'. Il-qassis mhux Alla, u jekk il-qassis għallek xi ħaġa daqshekk gravi f'għajni Alla li tmur kontra kliem Kristu kieku jiena ngħidlu int eretiku. Int bħalma qed lili ħatibatlu x'mata nies l-infern u inti diġà għandek seqgħa waħda fl-infern għax int min int biex inti tbiddel il-kliem Kristu. Kristu jgħidlek bl-aktar mod ċar. Mhux talli ma tistax tmur ma mara barra miżwieġ jew raġel, laqqas biss tista' toqgħod ħares lejha tixxanaq għalejha u tixxanaq għalih u mbagħad taf xi sejr wara. L-istandards ta' Kristu ma' ħafna u għal-min tal-bniedem, għalhekk inti x'inhu meta tgħid jiena tajjeb. X'inhu tajjeb għalik? Mhux tajjeb għal Alla dan. L-istandard ta' x'inhu tajjeb għalik mhuwiex l-istess standard ta' x'inhu tajjeb quddiem Alla. Quddiem Alla ħadd mu tajjeb. Imma pastor, jiena laqgħet rajt mort pornografija. La rajt qatt mort narqad ma' mara jew ma' raġel. Sewwa, taf li anka xorta waħda ħażin. Xorta int ħażin. Jekk gdibt, anka waħda dan biżejjed. Jekk sraqt anka waħda biżejjed. Jekk ikgossipjajt, u anke jekk ma ggossipjajt inti ma qatt tisimgħu. Xorta dnub. Jinħafer. Tindem u ddullej Kristu jinħafer lek kollox. Sewwa, imma ngħidilkom qed inġibna l-kol kemm aħna inse li jiena u inti maħniex tajbin. Ma m'hemm xej tajjeb fina, l-unika ħaġa li tiġi tajba fina huwa dak li jiġi jidħol f'ħajjitna Kristu dak hu biss tajjeb.
Bija m'hemm xejn tajjeb fil-bniedem, xejn. Kulħadd dak li jaqbel lilu jagħmel għax aħna ħżiena. Mingħajr Kristu ħafna. Fi Kristu issa m'għadniex ħżiena suppost. Issa suppost li qaddisin, konsagrati, poplu maqtuħ għal-Alla. So, immet ngħidilkom dal-kliem għaliex jien għandi nies fil-familja tiegħi nożhom u nħobbhom u jaħsbu għax huma tajbin. Ma tajbin, jħobbu l-xixin. So what? Inti id-dar tal-President ħadidħol tal-President jew tal-Prim Ministru jew tal-MEP jew id-dar tal-la fejn dusija perfetta biss tista' teżisti. Id-dar tal-la tidħol ta' qalbi, mhux id-dar ta' Gordon John Manchè. U laqqas id-dar ta' Gordon John Manchè ma jgħaddi kollox jaħseb wara d-dar tal-la. Inti l-ġenna tidħol ta' fejn Alla jrid isibek bla teba u bla tikmix. Li Alla għamlu għalina da, permezz tas-sagrifiċċju ta' Ibnu Ġesu Kristu. Dan għamlu. Ma l-bniedem huwa gburi u għad-dannu tiegħu innifsu iwebbes rasu. Għad-dannu tiegħu innifsu iwebbes rasu. Jekk intom tħobbu l-familjaritàkom, jekk intom tħobbu l-ħbiebkom, tiddejjax jgħidulhom il-verità. Mhux bl-erra, mhux bil-rabja, bil-mħabba. Mmejdulhom. Min uħobbok jgħidlek il-verità. Jekk inti tara tnej li inti tħobbu, mhux qed ngħidlek tmur fit-triq u toqgħod tgħidilhom. Jekk inti taf in-nies li inti jgħixu madwarek, ħbieb, fuq ix-xogħol, qgħidlu isma'. Inti d-dar tal-la tidħolna fil-ġenna. Taħseb li bil-ġenna jittollera xi dnub. Fehmu daw il-kliem. ċertu nies ikunu miftuħin għal ċertu verità. Jiena meta kont reliġjuż għal 23 sena, kont miftuħ, ma kontx naf ċertu verità, ma kont miftuħ. Issa għaliex qed ngħidilkom da kollu? Għaliex il-bniedem hawnhekk ħa ngħidilkom xi ħaġa li forsi kif ħanpoġġiha tinstema' naqra ġdida, però mija xejn ġdida, għandha mill-inqas 6000 sena fuqha dal-prinċipju. Jiena u int meta twelidt fid-dinja, anke jekk ommok kienet soru u missierek kien qassis. Proprjetà tad-demonju kont. Le mhux sakemm titgħammed, sakemm titwieled mill-ġdid u mbagħad titgħammed. Hello? Anybody home? Titwieled mill-ġdid, adult, bażla tiegħek. Ismani, meta titwieled f'din id-dinja int laqqas taf li diġà ikklejmjat mid-demonju. Kont taf għandi dan? Għaliex taħseb li jgħidulek li aħna meta nitwildu twilidna mid-inbi. Issa, meta inti let me just play a little bit on. Importanti għallem li lek? Tajjeb. Meta inti għamduk baby, tiftakara dik? Ma tiftakarix. Ma tiftakarix. Min mindu twilid baby u bdejt tikber, dinibt? Taħseb inti żgur li nsaqsir it-tifla? Dinibt xi darba jew le? U mhux ovvja bħal kulħadd. Dinibt. Mela issa. Meta dnibt? Kien hemm jiena ma tantx nafek imma meta dnub, meta ħana jitkellem għalija. Sa 23 sena jiena avolja kont mammet baby għal-menu għak jgħiduli għax ma niftakarix. Sewa? Maddas fid-nub kont. Maddas fid-nub kont. Ma twilitx għamduni u sirt qaddis. Ara ma titwilet minn ġdid. Id-nub idejqek. Ara meta verament iddu lej Kristu. Id-nub idejqek. Ara meta vera iddu lej Kristu. Ix-xitan jipprova jiġi kontra tiegħek biex jaqtalek qalbek u jwaqfek. Mela, kemm ilu? Xahar ilu għammidna xi nies bħalma nagħmlu kważi kull xahar xahrejn għadnunni.
brother ġi fuqi, għalli, pastor, għalli, dal-lejl fil-kamra tiegħi ħassejt preżenza diabolika, għalli kienet vera skomda. Għalli daw l-affarijiet qatt ma esperjenzajthom f'ħajti, għalli bdejt naqra l-Bibja, u dak il-lejl li bdejt naqra l-Bibja Ġwanni, għalli daħlet il-preżenza diabolika fil-kamra. Għalli għaliex taħseb qed jiġri li hekk? Now you've been switched on. Now you have been switched on. Sakemm kont għadek fid-dlam, bħalma tgħid fl-Iskrittura f'Proverbi 4 verset 18, min jgħix fid-dlam ma jafx fuq xiex qed jitfixkel. Imma meta jiġi d-dawl, issir aware. Issa ħanaqbiżha din il-banketta, ma mhux intfixkel fija. Issa ħanaqbiżha din il-imħadda. Issa ħanaqbiżhom daw it-tojs mal-art hawn minn firdi. Ma meta tkun għami, ma tafx fuq xiex inti titfixkel. Meta titwiled bil-ġdid kattolċi Maltin, għajnek jinfetħulek, il-bqija tkompli tmelles id-dnub. U x'inhu dnub? Ħanidilkom ċertu affarijiet ta' dnubit li ħafna jiġġustifikaw u laqqas jafu li id-demonju qed jużhom kontra tiegħek. Mhux ħanidilkom is-sess, għax illum ningrazzja Alla għaw ħafna Kristjani li dak id-dnub qatawh, jekk inti fi żwieġ għamel minn filosofija bid-dritt bil-legali u bil-ċertifikat. Sewwa. Dak għandek kull dritt u kull darba li tagħmel bimħabba fil-patt ta' żwieġ u għambirek. Ok? Il-verità ngħidlek. Imma dnubiet oħrajn għaliex ħadin nsemmilkom dawn l-affarijiet. Għaliex aħna qegħdin fi żmien ħanejda bl-Ingliż u mbagħad Pawlopedia jaqleb bieli. We're living in a time where it is imperative to live a consecrated life. I'm not sure if you understand that. Wow. Qed ngħixu fi żmien li huwa indispensabbli li jiena u inti ngħixu ħajja konsagrata għal Kristu. Fi Kristu. Għax b'hekk biss ix-xitan ma jkollu l-ebda jett fuq ħajtek. Bravo, u bħalma qal Ġesu, x-xitan ġie ma m'għandu xejn fija. U inti u jien qed ngħixu fi żmien li f'xi ħin ħankunu now they see you, now they don't. That's it. Memx, ma' Kristu memx grey area. Issa, fejn inti nuqqas fl-arfin u qalbek għal-mulej, Alla jaradik. Imma għal-Kristjan bħali u bħalek, ma tanċenna skużi. Triq tan-nofs Alla mal-mulej ma teżistix. Allura, bosta li jgħidu, imma għali xina raġel tajjeb. Dur naqra dawra madwarek, għara vera kux tajjeb bl-istandard ta' Kristu. Għal skont l-iskrittura, kemm minnkom temnu l-Bibja? Mhux għedlek temmen fil-Bibja, temmen il-Bibja. Mod speċjali il-patt il-ġdid, ġifieri minn aħna fi Kristu. Temmen xwedna Kristu? Temmina 100%? Anke jekk ma tarajiex f'ħajtek, xorta temmina? U jekk ma tħossix, xorta temmina? Jekk xem miktub bil-kontra jiġi f'ħajtek, xorta temmen xem miktub? You better believe it. Mela jekk il-Bibja tgħidlek għatu jiena talek, u inti tiġi jina ma qlajt xejn.
Kemm jgħiduha Kristjani di? Inti skużi, inti mhux il-Bibja tintemmi. Jiena ħfirt imma ma ħafrulix l-huma. Jiena tlabt imma xejn ma ġara. Kemm jgħiduha Kristjani di? Mbagħad tibda tinnota vera, kemm Kristjani vera jimxu jew ma' dak li hemm miktub, jew inkella ma' dak li manifesta minn dak li hemm miktub, jekk manifestax ma nagħmlux vera. Għaw denominazzjonijiet sħaħ bdew minħabba fik. Jiena tlabt imma ma tkellimx bil-lingwi, mela mhux vera ħin, mela ħammur ma dak li jemnu li ma tkellmux bil-lingwi. Isma' jekk ma temminix, m'intix qed tirċi fiha, Ġesu Kristu qallek tittemmina biex tirċi. Mela inti qed tirċi eżattament dak li għamilt, x'memminx u ma ġarax. Sewwa? Għaliex qed ngħidilkom dal-kliem illejla? Għaliex il-protezzjoni għandha kondizzjoni. Kulħadd jgħidha. Il-protezzjoni għandha kondizzjoni. Ma nistax nippretendi jien il-Alla jipproteġini mill-mart, per eżempju mart li jiġi ġenerat mid-droga. Għaliex qed nimrat? Naram. Da misteru kbir. Trid revelazzjoni viżjoni mis-sema jidillek il-mulej. U tinxtam ta' ċumnija. Tinten. Pastor, kemm inti hekk. Inti ma tafx hemm bżonn tiġi l-Knisja biex xi ħadd jiftaħlek għajnejk is-sigaretti mardek, id-droga tmardek, l-alkoħol mardek, joqtollok il-ħniex vera, ma joqtollilek ukoll. Mbagħad kif tista' tikklejmja il-wedid tal-protezzjoni tal-Alla? Daw affarijiet li narawhom għax fiżiċi. Issa hemm affarijiet li Kristjani għadhom iġorru sal-lum il-ġurnata li forsi minn barra ma tantx jidhru. Tqas qis marda serja fil-Knisja ta' Kristu di. Serjissima dil-marda. Tant hija serja li Pawlu jwissi li anke min jgħix qasqas u jgossipja qed ipoġġu ruħu fl-infern bħala Kristjan. Mhux bħala tad-dinja tista' ma tuqqas jekk id-dinja tgħaddi wieħed tad-dinja ma jqasqas xorta l-infern imur. Imma Pawlu jwissi fl-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 11 li dawk li għamlu dawn l-affarijiet ma jirtux il-ħajja ta' dejjem. Waħda mid-nubiet tissejjaħ l-omosessualità. Jekk tgħix ħajja omosessuali, jekk mhux hekk tħoss għax jiena jogħġbuni l-irġiel. Jiena jogħġbuni l-irġiel, in-nisa. Jekk inti tħobb il-Kristu, titħobb il-kulħadd. Imma skont kif tħobbu. Titħobb il-kulħadd. Issa ma jfissirx, mela jekk jiena raġel straight, sewwa, u jiena bħala raġel straight fin-natural jogħġbuni il-femminili, ma jfissirx għax kull waħda li toġobni nirtimur magħha. Jiena m'għidlekx ma jogħġbukx. Jista' jogħġbuk, imma ma tistax tmur magħha. Sew għax inti ta' Kristu u sew għax inti miżewweġ u għax inti ministru tal-Alla. Ma jiena ma jpredikax fuq il-pulptu xorta ministru tal-Alla għaddej tal-Alla. Qed tifhmu aħwa? Jekk jiena rrid il-protezzjoni, irid nifhem ma nistax. Ħantikom eżempju. Ħantikom eżempju prattiku, grazie Spiritu Santo. Mela inti qed tipproteġi darek fin-naturali hawnhekk nitkellem eżempju naturali. Mela jien għandi d-dar u aħna d-dar inżommu nadifa, naħslu l-art, regolari, naħslu l-ħwejjeġ, naħslu l-platti biex ikun kollha dejjem nadif. U ndaħħal il xi ħadd fid-dar tiegħi. Sewwa jiena. Mim li ħmiġ, imġidden minn barra, għandu virus fuqi, mbagħad fuqu jew fuqu, ma f'daqqa waħda kif imradna? Ġara, kif imradna? Kif imrad taħseb?
Għax inti il-protezzjoni kienet sakemm dak daw affarijiet ma ddaħlu ġewwa. Ara sakemm baqa' barra, kont protett. Għax bħalma tgħid l-Iskrittura, dak li jiġri barra jista' jiġri kemm irid, ma jistax imissek. Mekk iddaħlu ġewwa sa jbilek. U x-xitan m'għandu bżonn ħafna krekjatura biżżejjed. Krekjatura biżżejjed. Sewwa, jien qedtilkom biex immorru fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 27, no? Ftit ilu. Mela isimgħuni. Mela ħantikom issa naqrawha l-ġimgħa d-dieħla. Ħanibqgħu hawn l-ġimgħa d-dieħla. Isimgħuni. Mela l-għadu jattakkalek moħħok. Tidnejdilkom kif jattakkalek moħħ lili? Kif juża affarijiet li jiena tajt spazju li nara. Intom qed tifhmuni? Qatt ma attakkani bil-ħsibijiet f'affarijiet li qatt ma ħares jew qatt inħares lejhom għax fil-librerija ta' moħħi ma jeżistux. Ma jeżistux. Allura ma jistax jattakkani b'xi ħaġa li ma nafx, jattakkak dak li diġà int taf. U juża dak li inti lilek inti stess tajt il-libertà biex biex tagħmel. Għalhekk juża images tal-passat, juża kliem tal-passat, juża affarijiet ħżiena li jien għamilt u jipprova jfakkarni fihom. Tifhem? Aħna il-Kristjani u d-dinja u iktar ma nafux kemm hu periklu d-dnub. Alla ma jridekx tidneb, ma rridniex nagħtu wisadhom għax irid jipproteġġina. Ġesu x'qal? Ġwanni 16:33. F'din id-dinja ħajkolkom il-problemi. Ħajkolkom it-trouble. Imma tibżawx għax jiena qlibt id-dinja u qlibt għalikom. Biex intom ukoll telbu wkoll. Jiena u inti aħna msejħin bħal Kristu biex nelmu d-dinja. Għax għandna l-Kristu ta' mhux bis-saħħa tiegħi. Mhux bis-saħħa tiegħi, bis-saħħa ta' Ġesu Kristu fija. Sewwa, għalhekk l-Iskrittura tgħidlek l-ewwel Ġwanni kapitlu 5, vers 4, tgħidlek il-fidi tagħna teleb id-dinja. Kull min jemmen li Ġesu Kristu huwa l-Ibn Alla jelleb id-dinja. Mhux hawnhekk jemmen b'qalbu. Sewwa. Mela, kif ħajattakkak? Jattakkalek moħħok, ħsibijietek. Jattakkalek ġismek bil-mart. Issa, nifhem li xi kultant l-għadu jattakkalek ġismek bil-mart mhux bil-fors għax jiena u inti għamilna xi ħaġa ħażina. Mismani, jekk inti tikol il-ġank, jekk inti tpejjeb, tieħu droga, sewwa, tikol ikol ħażin, jew kellha tikol ikel tard filgħaxija u mbagħad tmur torqod. Dak taf li tagħmel il-ħsara ġismek inti. Qed tagħmel il-ħsara ġismek, allura inti tkun inti manager tajjeb ta' dan il-ġisem jekk titgawdih u jekk tridu jaqdik. Mela hemm affarijiet fin-natural għax xita x'ħajuża. L-Iskrittura tgħidlek li hemm dnubiet li aħna nagħmlu kontra ġisimna. Inaf li jitkellem fuq il-perverżjoni imma anke ġismek qod attent titimgħu. Inti ma tistax karozza li taħdem bl-elettriku tmur titfal għal petrol. Għax inkella jarawk bonfire. Ħoġġiġa. Ix-xitan x'jattakkalek ukoll? Ix-xitan jattakkalek l-assignment li Alla għandu fuq ħajtek. Di daħluha f'raskom. Inti fuq ħajtek hemm assignment. Sejħa hemm skop divin. Mhux għalija biss, mhux għall-apostli u għall-profeti u għall-passi, għalik. U ħajjipprova jattakkalek l-assignment ta' ħajtek. Xi kultant juża affarijiet li jidhru innoċenti. Xi kultant jidhru innoċenti, mhux bil-fors jidhru ħżiena. Xogħol, il-Bibja tgħidlek min ma jaħdimx m'għandux dritt jiekol. Imma min il-ħin kollu jaħdem u qatt ma jsib ħin biex jeżomm konxju tal-assignment li Alla poġġa fuq ħajtek. Għax ix-xogħol tiegħi jekk intix avukat, jekk intix bajjat, jekk intix mastru daxxa,
jekk intix inti, jekk intix tibni l-banji, jekk intix electrician, għalli. Ix-xogħol tiegħek, apparti li inti tużaħ għal Kristu wkoll, ma fl-aħħar mill-aħħar, fid-dinja ħafna nies jaħdmu għal flus. Jiena u inti m'għandniex naħdmu għal flus. Jiena u inti il-flus nużawhom għall-għan akbar. Għall-għan biex inwettaq dak li għall-għan du għal-ħajti. Bl-Ingliż inħobb ngħidlek, money is never the end of the means, but money should be the means to an end. Don't make money the end of the means. Ġifieri tagħmilx il-flus lan għal xi xin taħdem, lejna naħdem għal għan ħafna kbar. Sewwa naħdem, sewwa irid nagħmel il-flus għax fid-dinja is-sistema fuq il-flus ta' opera. Sewwa kien hemm żmien fejn ma kienx topera fuq il-flus, kien hemm żmien kien topera billi kien hemm exchange ta' goods. Partit. Illum bil-flus topera, mela bil-flus il-finanzi jiena irid nużhom biex nejn fil-evangelizmu, nejn fil-missjoni, inwettaq li Alla sejjaħ li biex nagħmel. Sewwa mela l-flus, all right, inħallas il-kontijiet tad-dar u tal-ħajja, dak Alla wkoll jipprovdilek għal dak l-affarijiet. Imma mhux il-flus, mhux naħdem għall-flus, lejna naħdem biex l-għan ta' ħajti, li Alla għandu fuq ħajti, jiena nwettqu. Qed tifhmuha? Halleluja. X'iktar fejn l-għadu jattakkak. Alla jattakkak ukoll b'dawk ta' madwarek, hawnhekk għodu attenti. Dawk ta' madwarek. Waliedek, ġenituri tiegħek, jista' jkun il-mara jew raġel tiegħek, koppji, speċjalment miż-żewġin Kristjani, jitolbu fl-imkien. Jitolbu fl-imkien. Irġiel, din hija responsabilità aktar tiegħek milli ta' martek. Mhux għax il-mara m'għandix tiġi tgħidlek ejja nitolbu, meta m'hemm xejn ħażin. Imma inti bħala l-saċerdot ta' darek aqbad il-martek kullu liedek u wara ma tmux ħallilu liedek jgħidulek m'għandix aptit. Ma saqsejtekx jekk inti x'għandek aptit. Sakemm inti tgħix f'din id-dar, naħsillek ħwejġek, nitimek, intik il-provviżjoni dak kullu għandek bżonn, int hawn m'għandekx dritt tagħmel li trid. Sa meta darba titlaq minn hawn u tibda tħallas il-kontijiet tiegħek, tħallas il-ħwejjeġ, il-ħmiġ ta' u mbagħad tibda tagħmel end li trid hemm. Ma sakemm inti dar taħt dari, bħala l-assis ta' din id-dar, hawn ħanamlu li jrid Alla. As for me and my house, we will. And you know who decides? Moi. Not him. As cute as he may be, he decides on nothing. And when he decides something, with my approval. Pastor, illum, taf kemm huma rebellużi? Le mhumiex rebellużi, wis probabbli sabu pastizz. Jew tal-piżelli jew tal-irkotta. Tikdimgħu u tikol minnhom. Ħanejlkom aħwa, tidnejlkom, għamlu riċerka li sabu li tfal deep down inside they want to be disciplined. Meta jiena it-tfal tiegħi ftit xi sena jew ftit iktar minnhom, ftit iktar xi sentejlu. Konna għax kuljum jiena wassalhom għall-iskola. Kuljum nġibhom lura. Inni nagħmilha issa di, da spiċċa issa l-iskola minn dak kellek 3 u 4. 12 sena, wassalhom kuljum l-iskola jien. Marithom xi jibgħatuhom bil-van, darba battom u kont se nispiċċa fil-trabel ma' driver tal-van għax ħalli l-tfal ta' 4 snin qudiem il-bib f'Main Road. Anyway, insomma. Meta daw it-tfal saqsejthom jiena ħarx magħkom jew intom kif tħossukom meta ndixxiblinakom? Mal-ewwel, papa nafu li inti tħobbna. Issa bħalma tgħid l-Iskrittura tkunux ħarxa ma' wliedkom, mhux dixxiplina biss dejjem. Tagħtihom klim ta' kuraġġ. Tannaqhom, tbushom, tilab magħhom, tagħmel affarijiet li jħobbu. Madnu ple. Imma l-ħbieb tiegħi jagħmlu, I don't care. Ħbieb tiegħek huma sejrin dritt l-infern. Inti, jiena taf xejn illu li
Intom m'intomx bħat tfal tal-iskola. Intom immarkati minn Alla. Tħares lejn it-tfal tal-iskola, ħafna minnhom imsik laqqas biss għandhom mama jew papa. Jew xi wħud minnhom jgħixu ma' nanna. Imma daw jgħixu ma' omm u ma' missier li t-tnejn huma mimlin bl-Ispirtu tal-Alla. Id-dar tagħna hija konsagrata lejn Kristu. U lidu ma' konsagrati lil Ġesu Kristu. U jaqbilli għax aħna qegħdin on the forefront. Tgħid mhux ħammur inkeċċix jaten u mbagħad it-tfal tiegħi jagħmlu li jridu. Għandek ċans nini. Ma tafx li jekk l-għadu ma janqeda, jekk ma jiġix jirnexxilu kontra tiegħek jispiċċa juża xi ħadd viċin tiegħek biex waqfek u jekk u li dak qed tħalli jagħmlu li jridu u għadhom ġodarek, it-tort tagħtu lilek mhux it-tfal. Qed ngħidlek mhux kun kattiv ta' jew ħarx jew tihom b'xi zokk jew xi xkupa. Sewwa, imma d-disciplina. Illum it-tfal tiegħek taf xejdu li huma? We are men of God. Mhux jiena ta' ngħidulhom issa jenni ngħidulhom kemm ilhom ħajjin. Imma huma se jgħidu we are men of God. U biex ikollhom il-mara, narbel il-mara li ħajkollhom minn fuq s'isfel bil-ġenituri tiegħek bin-nanniet kollox narbilkom. Għadek ma tafx kemm huma prezzjużi dawk. Number one, apparti li huma għoliedi, dawk ġew miraklu minn Alla. Għax skont it-tabib dal-qas biss jeżisti. Laqqas liħor. Għax il-mara tiegħek qalu għal anti ma jistax ikollok tfal. Mela jekk xi ħadd jiġi jgħidlek ġeżaja u mega jas. Alla bata kejlu kif kont taf? Vera, Alla badni mfattif. Vera! Kien Alla li kien għalli bl-aktar mod ċar għalli ħul il-martek f'dak il-weekend tali-weekend, f'dik it-tali data, f'dak it-tali post, dak il-weekend il-mara tiegħek inqabad pregnant. Bis-serjetà ngħidlek. Dan qabad. Vera! Jiena aħna u intom, jiena u inti msejħin għal ħajja soprannaturali. Din hija naturali tagħna. Għad-dinja bluha. Għalina hija l-ħajja normali. Amen? Halleluja! Gloria għal-mulej! Amen? Thank you, Jesus. Ħanejt xi ħaġa mhix ħaniftaħ fuqha, imma ħafna xi se nitalmu fuqha daw. Jekk inti jew xi ħadd fil-familja tiegħek speċjalment mhux qed ngħidlek it-sejjata jew is-sekonda kuġina, inti u ġenituri ta' qablek speċjalment. Jekk xi ħadd minnkom kontu involuti fis-saħħtiet tal-idolatrija. Abortion. Incest. Ġifieri f'sesswalità perverża bejn missier u iben jew missier u bint jew omm u iben. Incest. Rape. Hawnhekk ħanet xi ħaġa li kważi qatt ma smajt il-ħadd jitkellem fuqha, ma l-Bibla titkellem fuqha fil-Ktieb ta' Proverbi. Jekk inti xi darba ħadd xi wirt ta' xi ħadd ħadtu b'mod inġust. Xi darba nitkellmu fuq id-dettall fuq dik. Ġieli smajtu għadin intom? Jekk jiġi serq. Amen? Issa ħajkom żewġ affarijiet li huma komuni fil-Kristjani. Il-biża' u d-dubju. U li kieku ma tagħmel l-ebda dubju ieħor u timxi f'dan il-biża' u fid-dubju tiġi tiftaħ palankat il-bibien għad-demonju. Meta timxi fil-biża' u ma timxi fid-demonju. Għaliex qed ngħidulhom dal-affarijiet. Għax jiena u inti msejħin biex niġu protetti minn Alla f'kull ċirkustanza. Issa morru mal-flatta tal-Apostol nispiċċaw b'da. Kulħadd jafa naħseb u jekk ma tafix, mur iddikjara fuq ħajtek. Jekk ma tafix. Fil-Ktieb ta' Iżajija
Fil-ktib ta' Iżajja 54 vers 17, xtajdlek, l-ebda arma imsawra kontra tiegħek ma tirnexxi. 1. Mela l-arma jew armi ħajjiġu msawra kontra tiegħek. Dak ma tistax twaqqafhom, x'jagħmel id-demonju kontra tiegħek inti m'għandekx dritt twaqfu. Però li jirnexxu għandek id-dritt kollu li ma jirnexxix. Tifhmu? Imma jekk isib xaq u invit, ftakar dnub u x'inhu semmejt il-kombosta differenti. Dnub għal demonju huwa invit. Stedina, aċċess biex jaksek u jopprezzak. Isimgħuni ġardi, dil-ġimgħa, il-bieraħ għandu kien kelli revelazzjoni fuq is-sottomissjoni. Ix-xitan għażel u ma rnexxilux jissottometti lejn Alla. U lilek irid iġibek f'pożizzjoni fejn tagħmel bħalu biex imbagħad ikollu klejn fuqek. Ix-xitan ma jissottomettix Alla. Waqa' mux bħali u bħali konna dak kien diġa f'kollox, jina u inti għed nitolmu bl-esperienza. Imma x-xitan ma sottomettix lejn Alla. Il-fat li ma sottomettix u ma melix li l-ek iridek fej tiġi bħalu ma sottomettix lejn Alla u il-prinċipji tas-saltna biex fuqek ikollu klejn. Għalek tissottometti lejn Alla u tissottometti lejn l-autorità tal-Alla. Għamlu l-kors undercover. Atti tal-Apostoli 27. Mela, issa jekk inti tiżbalja, ma jfissirx li inti ħadet fis-salvazzjoni, sewwa ma jekk żbaljajt, indem, tlob maghfra, terġax, tlob l-Alla jgħinek. U jekk inti żbaljaj kontra ħuk, la trid tmur għand il-qassis jew is-saċerdot biex jaħfillek dubietek dawk l-iskrittura ma jeżistux. Jiddispeċini dik hija l-verità assoluta, biblika. Issa, li titkellem ma' xi ħadd biex tiftaħ qalbek ma fiha xejn ħażin. Però ma' xi ħadd mhux ma' kulħadd. U ma' xi ħadd li huwa matur li jista' jgħinek tiġi rrestawrat. Jekk inti tnibt kontra ħuk jew oħtok, mux ma xaħat li ħaj spiċċa l-Knisja kollha taf bik. Hallelujah. Are you okay, boys and girls? Mela, Atti 27. Ħanaqralkom żewġ passaġġi. Għax din Alla jweda li l-wiek, anka fis-Salmi 91. Għandek il-weda tal-protezzjoni. Imma ħafna kristjani jitolbu Salm 91 u sewwa tagħmel, imma ftakar li jibda b'kondizzjoni l-ewwel. Dawk li għamru, those who dwell in the secret place of the Most High God, who abide in the shadow of the Almighty, abide. Issa mbagħad għandek il-wedit kollha jsegwuk. Ma you have to abide, you have to dwell. Mux daqqa ma' xitan, mbagħad neġa' lura, mbagħad neġa' lura ma' xitan, mbagħad neġa' lura. Abide. U Alla jwiedek li x-xitan ma jistax imissek. Infatti, Luqa kapitlu waħda mill-iktar skritturi li toġobni u niklejmja fuq kuljum. Luqa kapitlu 10, vers 17. U 72 ġew lura u qalu lil Ġesu, mulej, ix-xjatin ukoll joqogħdu għalina fismek. U għallilom, jina rajt il-xitan jaqa mis-seba bħal berqa. Araw, jina tajtkom qawwa u awtorità fuq il-qawwa kollha tal-għadu u fuq il-qawwa kollha tal-għadu biex tirfsu fuq is-sriep u l-iskorpjuni u lebda ħsara ma tista' tmissek. Halleluja! Mela, jiġri menti tkun fi Kristu, tammar fil-prezenza tiegħu, ikkonsagrata għalih, halleluja, mhux tipprova tkeċċi x-xitan minn ġoddar,
minn ġol ħanut, minn ġol karozza, jew minn ġol xi ħadd u xidan jibda jitħabik. Amen. Halleluja. L-istess Ġwanni, l-ewwel Ġwanni 5 vers 18-19 xejtek li Alla Kristu jżommok jippreservak biex l-għaddu ma jistax imissek u jagħmilek l-ebda ħsara. Halleluja. Ħanaslu Alla t-tita tal-apostli. Vers 21. Fl-aħħar wasalna. Grazzi Ġesu. Ħattu biġi. Grazzi Ġesu. Ix-xerija f'dal messaġġ aħwa għax ħafna għandhom bżonn jisimgħu. Vers 21. In-nies kienu li ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu, da qegħdin fuq il-vapur ma' Pawlu fi triqthom lejn Malta ma kinux għaddu jafu li kienu ġej Malta. All right? Bit-tempesta. Pawlu waqaf nofsu ma qallhom, ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta, isimgħu minn Nistalla. Li Alla speċjalment dilek u poġġa fuqek, tajjeb u ħażin. Tajjeb u ħażin ġifieri għax mhux perfetti. Sewwa, imma l-hemm id-dilka inti tiġi protett. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf, imma issa nwissikom biex tagħmlu l-qalb għax ħadd minnkom mu se jitlef ħajtu, il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl der li għanġu da dak Alla li jitiegħu jiena u lilu nqim u qalli. Dal-anġlu qal il-Pawlu, tibżax Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari, ara Alla tak il-grazzja lil dawk kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Halleluja. Meta inti timxi mal-mulej tkun verament ikkonsagrata Kristu, inti qiegħed fit-triq tiegħek biex twettaq biex tmur quddiem Ċesri, biex inti tagħti xhieda, biex inti tkun ta' testimonjanza qawwija quddiem id-dinja. Sewwa, u jiġri x'jiġri anke jekk il-vapur tiegħek jiereq, inti xorta tibqa' ħajem. Mela qawwu qalbkom, ħbieb, jiena nemmen falla li jekk isir, sewwa sew kif ħabbarli. Jekk tiġi żda li naħbtu ma' gżira meta wasal l-14 il-lejl konna ninsabu mitfawajn il-hemm u law fil-baħar ta' Adrija. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl il-baħrin ħassew li konna rasqin qrib l-art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem reġgħu skandiljaw u sabu 15. U ma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumux ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa il-baħar bħalli kieku kien idendlu xi ankri mill-pruwa. Iżda Pawlu qal iċ-ċenturjun u l-soldati jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Kemm fiha, if I speak prophetically this, jekk inti ma tibqax fuq il-ġifen, ma nistax inwedek li ħassalva. Jekk inti titlaq mill-Knisja fejn Alla lilek ħawlek u inti sibt il-Kristu u hemmhekk kbirt, mhux ħanwedek li inti ħassalva. Mhux qed ngħidlek għax il-Knisja ssalvak. Le, Kristu jsalvak. Imma meta salvak, ma salvakx biex tkun waħdek. Kif ħadd tikber fil-mulej? Kif ħadd tiġi protett? Kemm hemm x'tifhem f'din il-Skrittura jekk tittaqraħħa b'mod profetiku? Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb, it-tempesta li qabditilna ma kienx ħafifa, hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qallhom, ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Għana li kan għal ġednilkom dak li ukoll illum. Għax ta' spiss nitkellem ma' xi ħadd, ma' nies li jkunu ilhom ma jiġu river of love. U darhom jiblaħħom l-għadu jerġa'. Xi wħud minnhom jibdew jimtlew bid-demonji. Imma naqra l-Bibja ta' pastor. Imma sembri taqra l-Bibja u inti tinqaleb ma' mara jew ma' raġel fis-soddar. Xi jfisser li? Sembri taqra l-Bibja u inti kollu fid-diskos u fil-barjiet. Imma allura mela qalbi għadu kompli għamelek. Għaliex? Għax inti ma għadekx parti fil-ġifen. You're no longer part of the ship, fellowship.
You left the fellowship. Ma tafx li hemm il-protezzjoni, fejn hemm il-għaqda, fejn hemm ix-xirka mill-protezzjoni. Kemm hawn nies, kunu onesti miegħi. Kemm hawn minnkom meta intom tlaqtu mix-xirka, tgħid li xorta bqajt inħobb il-Ġesu, imma ħajti inbidlet. Kulħadd jolli qal idek, kunu onesti miegħi. Ħajtek inbidlet. Askur mela, normali. Jena, mbagħad il-mulejtek il-grazzja u rġajt lura. U rġajt ħassejtek tajjeb protett. Infatti hemmhekk hemm brother, mhux ħansemmi ismu. Ftit ilu għalli konna xorta naqraw il-Bibja daw, konna nitolbu, għalli ma konċi nħossni protett. Ma konċi nħossni, mux ovvja. Alla ħna naqdu Alla ta' ordni aħwa. Il-Knisja mux ġast jiena Gordon John Manchè, jien parti mill-Knisja, parti mill ġedda Kristu, irdin zon posti, zon postok. Sewa, kun fidil fejn Alla poġġik, sew flima Knisja poġġik Alla, u sew flima rwol fejn Alla poġġik, kun fidil wettaq dak il-pjan, ħalli il-xitan ma jkollu lebda jed fuq ħajtek. Min Kreta kontu teħilsu minn din il-ħasara u dan il-telf, imma issa nwissikom biex tagħmlu l-qalb, għax ħadd minnkom mu se jitlef ħajtu, il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl dali anġu ta' Alla li tiegħu jien lilu nqim u qalli tibżax Pawlu jaħtieġ li inti tidher quddiem ċestri. Insomma, ħammor issa fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 28. Vers 1. Mela waslu Malta, wasal il-vapur iġġarraf, qabżu l-baħar u ġrew lej Malta. Insomma, hawn huwa propju. Meta ħlisna mill-lar, qasirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta u morna River of Love Christian Fellowship. Sorry, mux edem di fil-bidna. Il-nistak ħagġibu ruħom maħna biħlewa li ma bħala. Laqawna tajjeb lilna l-kollu qabdulna ħuġġieġa. Halleluja, il-Maltin qabdulu l-ħuġġieġa. ħanibda preaching oħra sa. Halleluja, amen. Għax kien bdiet nizla x-xita u kien il-bart. Meta Pawlu qabda skuk nixfa u tafaxħom fin-nar, fil-skuk kien hemm lifa li stranka fin-nar tista' ssib lifa. Anke fejn hemm in-nar talla tista' ssib lifa xorta waħda. If we had to preach this prophetically, Fitzkuk kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet majid Pawlu, in-nies tal-gżira kif raw il-lifa imdendla majidu bdew jgħidu wieħed li ieħor dan ir-raġel żgur li qattil għax qatt li ħelisa mill-baħar, il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġan-nar u ma ġralu xejn u ma stennew li se jaraw jintefaħ jew jaqgħu jmut daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu xejn u ebda deni bidlu ħsieb u bdew jgħidulu li kienx jalla. Tipika tal-Maltin. Halleluja. Hawnhekk ma tantx inbidlu l-Maltin minn hawn. Halleluja. F'dawn li nħawi kien hemm oqsma ta' prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu dan laqana fid-dar tiegħhom semma. Mbagħad il-kompliment tgħidlek li ħadu Publiu, ħadu klittimandu u fej u mid-deni u mid-disenterija u fejja u dawn morda kollha ta' Malta kollha ġew għandu. Il-lejla x'qed ngħidilkom aħwa. Jekk kiena u inti Alla wedna l-protezzjoni, x'in il-kondizzjoni? Li jiena hemm affarijiet li minn naħa tiegħi wkoll nagħmel. Il-patt jaħdem minn żewġ naħat, ma jaħdimx minn naħa waħda, brother. Aziz, eżesteru minn brother. Ma jaħdimx minn naħa waħda. Bħal żwieġ, iż-żwieġ ma jistax jirnexxi jekk jiena biss naħdem fih. Tittaħdem fih il-mara tiegħu wkoll. Ekku wkoll il-patt li hemm bejn Alla. Alla huwa fidil ma jekser qatt il-patt tiegħu. Imma jiena nista' niksru għax għadni fil-libertà tal-għażla. U nispiċċa mbagħad jien. Ma jfissirx li ma jħobbniex iktar, ma jfissirx ma jipproteġini iktar, imma jekk jiena ndaħħal id-demonju f'dari. X'jista' jagħmel li Alla lili? Mhux ħajbirek id-demonju? Mhux ħajbirek id-dnub? Mhux ħajbirek. Allura l-lejla il-protezzjoni tal-Alla taħdem fuq ħajtek, imma għejx ħajja id-dedikata konsagrata lil mulej. Mhux qed ngħidlek sir pastor, m'għandux jasam għax il-pastor, li inti tgħix ħajja dedikata għal Kristu. Fl-emin, fil-klien, jekk żbaljajt, join the club, hemm il-maħfra, hemm l-indiema, hemm il-grazzja.
Imma jina u inti u nikbru, u fi żminijiet li aħna qegħdin ngħixu, jina u inti rridu nkunu number one lesti għal-rapture biex nilħatfu. U t-tieni, jekk l-awġ u l-ħażen ikompli jikber li wis probabli ħajkompli jikber din id-dinja, li lilek ma jmissniex. Amen? Halleluja! Kulħadd ihom bil-wifa. Thank you, Jesus. Kulħadd jgħid darba warajja. Ħattu pjaċi? Grazzi Ġesu. Poġġi it waħda fuq sidrek u bl-oħra li għalli il-mulej u għajt warajja, missi għaddis. Grazzi tal-kelma għaddisa tija. Grazzi li f'bosta passaġġi fil-Bibja inti wetni il-protezzjoni assoluta tija. Inti ma tigdibx, inti jalla veritir. Ma jeżisti l-ebda gideb fik. Għallimni mulej nħobb il-verita. Għallimni nomxi bil-fidi irrelevanti mit-ċirkustanzi ta' madwarna mulej għaddis. Mulej, bil-grazzja tijak jina nibqa fidila sal-axħa, sal-dak il-ġurnata li inti sejjaħ li biex inkun miegħek mulej għaddis. Ix-xitan ma jkollu lebda jett fuq ħajti. Min din id-dinja nitlaq meta jien nlesti l-pjan li Alla għandu għal ħajti. Hemmhekk biss. Mulej imbagħad nkun lest biex niġi ħdejk. Missi għaddis fejn jiena nqastek fil-kliem, fil-emil u fil-ħsieb. Aħsilni bid-dem għaddis tiegħek u aħfirli. Min qalbi wkoll jien naħfir lil kull min u eġġani din kontra tiegħi offendini. Naħfirhom ukoll min qalbi mulej. Mulej għaddis. ħeġġeġ fija dak in-nhar tal-Ispiritu Santu. Għallimni nħobb dak li tħobb int. Għallimni nobod dak li tħobb int, dak li tobod int. U llum bil-awtorità ta' Ġesu Kristu niddikjara l-ebda arma msawra kontra tiegħi. Kwalinkwa arma li tiġi kontra tiegħi, kwalinkwa skema li l-għadu jibgħat kontra tiegħi. Niddikjara llum bil-awtorità ta' Ġesu Kristu li ma tista' qatt tirnexxi kontra tiegħi. Qatt ma ħadd tirnexxi kontra tiegħi. Akbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Jien imbirek u mhux misħut. Mulej illum jiena nikkonsagra ġismi, moħħi u ħsibijieti, il-sini u fommi, u dak kollu li jienu u dak kollu huwa tiegħi. Nikkonsagrah lilek mulej. Biex bħalma qal Ġesu, imkun nista' ngħid jien bħalu. Għalkemm ix-xitan ġie f'din id-dinja, imma m'għandu l-ebda ħaġa u xejn fija. Jien ta' Ġesu Kristu. U grazzi mulej li kull fejn imur, il-preżenza tanġibli tiegħek tmur miegħi. Kull fejn immur mulej. Kull fejn immur. Din hija l-weda tiegħek għal dawk kollha il-mażulin tiegħek mulej. Lilek kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għandek xi mart jew uġieħ f'ġismek, poġġi jdejk fejn għandek il-mart unġeh. Għax ħanidilkom xi ħaġa, mhux ħanġa nippriedka, ma ħanidilkom di. Meta int vera tal-Alla u int qed tgħix ħajja konsagrata, naf li dan huwa challenge, din hija challenge ta' fidi. Il-mard isir illegali tiegħek kontra tiegħek. Il-mard isir illegali kontra tiegħek. Jiena u inti li msejħin biex nixbħu l-Kristu. Il-Kristu Ġesu. Jiena u inti msejħin biex nixbħu l-Kristu Ġesu. Tiġix tgħid li ma isma' jiena għandi l-età ta' għax jiena n-nanna kellek ismani. Qed tħares ħażin, titħares leħ. Meta Ġesu qallek imita lili, f'kollox imitaħ. L-unika ħaġa li jiena u inti ma tantx sabiħa li l-mulej għalinna ħajkonna hija l-persekuzzjoni. Ma dik ma tantx xi ħaġa sabiħa nħobbu nikklejmjawha, imma dik li Kristu kellu, imma il-mart ma kellux ħakma fuqu, ma kellux awtorità. Naf, anke jiena niġi testjat, imma lek kumbat nikkombattija niġġielda. Jekk jiena niġi testjat, ma ngħidx ara mela mrat. Le, ma ngħidx hekk. Ngħid le f'isem Kristu din hija legali kontra tiegħi. Amen. Issa ġiet kif ġiet, jista' jkun li għandi t-tortien. Xi ġifieri għandi t-tortien? Mhux għax jiena bil-forsa mill-ċidnub ta' barra minn hawn. Xi kultant nkun balalu. Taf kif tkun balalu? Jien naf tkun pereżempju għan xraba, tidħol minn barra u tixrob ta' tsakkis ħasilġ. U l-pulmun tiegħek imbagħad jibda jatas u jibda jżol. I rebuke the devil. No, Albi, don't rebuke the devil, rebuke yourself. It's not the devil, it's you. Lack of knowledge. No, asarfin. Devem,
Jew inti tagħmel xi affarijiet oħra bħal dawn sewwa. Jekk jiena naf li pereżempju ċertu ikel ħajqod li fuq l-istonku u fi 11 ta' bele ħamm norqod u fl-10 u f'11 sin kwartadni kif spiċċajtni kol buffet. U mbagħad ma tafx għaliex għandek il-heartburn. Uħruq ta' stonku. Dak mhux id-demonju. Dak int għandek ħajnek ikbar minn żaqek. Qed tifhem? Allura hemm affarijiet fin-natural u hemm affarijiet fil-spiritwal. U Alla tana l-erf, tana mill-lat spiritwali għanna nies Alla li għallejnuna bħal passes, bħal bil-Gazza Alla u Marti u oħrajn illum hawn. Imma mill-lat naturali għanna nies li huma equipped, armati, studjaw kif inti tista' tgħix ukoll ħajja healthy. Amen? Halleluja. Kulħadd jolli dejli l-mulejn. Jekk inti għandek xi uġieħ jew xi marda f'ġismek, titħares lejha, number 1 tagħmel ixtijak. Tgħid il-marda tiegħi jew il-virus li għandi, jew nkella il-mankament tiegħi. Le ta' mhix tiegħek dik, fisem dik mhix tiegħek. Ġesu ħada kollha fuqu. Amen? Mole qaddis. Illum bħala poplu konsagrat lejk, aħna nafu fuq l-awtorità tal-kelma tiegħek li aħna nsiru msejħa biex nixbħu lil Ġesu Kristu. Id-dnub ma kellux qawwa fuq id-demonju, il-mart ma kellux qawwa, id-dnub ma kellux qawwa fuq Ġesu Kristu, il-mart ma kellux qawwa fuq Ġesu Kristu, il-mart u d-dnub ma kellux qawwa fuq l-apostli u d-disċipli ta' Kristu. Għalhekk mulej din hija r-realtà tiegħek. Ir-realtà tagħna. Għalhekk kull marda jekk hawn ħujja jew oħti li huma morda hawnhekk, jew qed isegwu fuq televiżjoni, jew fuq il-Facebook, jew fuq YouTube, jew fuq l-IPTV, nikmanda dik il-marda, nikmanda dak l-uġieħ biex joħroġ minn ġo ġismek issa stess. Fissem Ġesu Kristu, nikmanda dik il-marda, nikmanda dak il-virus biex jitlaq issa stess minn fuq ħajtek. Fissem Ġesu Kristu, u niddikjaraw li dik il-marda dak l-uġieħ huwa illegali f'ġismek. Fissem Ġesu Kristu, oħroġ minn dak il-ġisem, oħroġ minn dik il-oħt, oħroġ minn dik il-ħija. U grazzi mulej li skont il-pattana fi Kristu Ġesu, il-fejqan, is-saħħa hija tagħna bħala wirt. Kun infejqa, saħħa u vitalità fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Jiġi kontra ħajtek, taċċettax dak li mhux ġej minn Alla. Tox kisser rasek, ma kif ġiddi? Jekk ma tafx, ma tafx. Jekk il-mulej jorik indirizza, jekk ma tafx, ma tafx. Ma jekk ma tafx, xorta l-fejqan Alla huwa għalik. Huwa parti mill-wirt tiegħek fi Kristu Ġesu. Xi kultant jiġi faċli, xi kultant jiġi malajr, u xi kultant għandek mixja ta' fidi. Ma taqtax qalbek, għax jekk inti taqta' qalbek ma ħajġi qatt. Sewwa, halleluja. Grazzi mulej. Il-qawwa l-imħabba tal-missier tkun magħkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom. U x-xirka tal-Ispiritu Santu tkun ma' kull wieħed minnkom u bejnietkom fi Kristu Ġesu. Amen. Halleluja. Halleluja, halleluja. Narawkom is-Sibt u l-ħati kalajrit. God bless you YouTube, Facebook. God bless you. Infakkarkom kull nhar ta' ġimgħa jkollna talb hawnhekk aħwa fis-seba' ta' filgħaxija provaw għal sija talb u kull nhar ta' tnejn graw il-Bible study u Bible discussion. U dawk li tagħmlu l-courses għamlu l-courses. Narawkom. God bless you.